Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Meta l-ġenituri jagħmlu x-xirja tal-ikel, id-dar ikollna ħafna bastijiet x'imbatlu. Għalhekk kulħadd għandu jagħti semu biex impoġġu l-affarijiet f'posthom f'qasir żmien. Għax imbagħad ikun sar ħin l-ikel u kulħadd ikollu żaqqu dgur bil-ġuħ. Lena tiegħi jien nejn fl-ikla ta' filgħaxija. Imma qabel kollox nara li naħsel idejja qabel ma nibda. Xi kultant inġib xi ingredient xi kultant nimla l-borma bl-ilma, imma l-aktar li nħu gost nagħmel huwa li nipprepara l-mejda għall-ikel. Kontu tafu li fuq il-mejda tal-ikel kollox għandu postu? Per eżempju, il-furketta tmur fuq ix-xellu. Is-sikkina u l-marfa imorru fuq il-lemin. Il-platt dak imur f'nofsu. U t-tazza fuq. Araw, emmi lesta għall-ikla ta' filgħaxija. Intkom ġieli tgħinuhom il-mama u l-papa jarmaw il-mejda? Illum tetu qatta l-ġurnata jilab ma' Żiżi u sħabhom. Labu bil-ballun, bir-rota u ma nafx b'kemm il-ħaġa oħra. Tal-waqt se jsir il-ħin u jibda jidlam. Tetu jaf li qabel jorqod irid ilesti ir-rutina ta' filgħaxija. Ejja ngħinu waħda lil tetu jiddeċiedi xi jrid jagħmel sabiex ilesti biex ikun jista' jidħol jorqod. L-ewwel irid jinħasel. Qis li taħsel kullimkien sew tetu. Aħsel rasek, wiċċek, onqok, taħt idejk, kullimkien. Wara li jixxotta, tetu jilbes il-piġama. Dan hu l-ilbies li tetu juża biex jorqod bil-lejl. Issa jmiss li tetu jnaqqar xi ħaġa ħafifa tal-ikel biex ma jorqodx bi stonku vojt. Wara li jiekol u jixrob xi ħaġa ħafifa, tetu jaħsel idejh sew. U jaħsel u jnaddaf snienu wkoll. Importanti ħafna li taħsilhom sew snienek qabel l-irqad tetu, ħalli ma tħallix mikrobi iduru ma' snienek. Sakemm jinżillu l-ikel, tetu qed jaqra ftit mill-ktieb favorit tiegħu. Sakemm tibda tmur għajnu bih. Il-lejl it-tajjeb tetu. Il-ġurnata hi maqsuma f'ħafna partijiet differenti. Ħafna drabi tajjeb li nżommu rutina għax bekk nkunu nafu x'se jiġri. Xi kalendarju jew nkella xi lista jgħinuna nkunu nafu xi jmiss. Meta jasal filgħaxija u mbagħad inħossni kburi bl-affarijiet kollha li għamilt matul il-ġurnata. U malli jsir il-ħin ninħasel u dritt tal-ġos sodda għax l-għada jkun imiss avventura ġdida. Imma sten, mhux qabel ma naqra parti mill-ktieb favorit tiegħi? U inti x'inhi l-aħħar ħaġa li tagħmel qabel torqod? Għandek xi ktieb favorit li tħobb taqra jew nkella jaqrawlek? Fir-razzetta Żiżi l-bib kulħadd jaħsel idu, tal-lemin u tax-xelluk jaslu sew iridu, bl-ilma u bis-sapun ukoll jaslu jdejhom wara x-xogħol. Norqdu hemm, norqdu hawn, jdejna norqdu sew. Naħslu hemm, naħslu hawn, jdejna naħslu sew. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan, għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.